Tant kem kont imbezza li saħan sitra kontemplajt li nuqtu li l-nifsi, izda ma stajtx n istampa u d ta' Jorgen Fenek, siq fuq siq b u, għalix f'dak il-moment xat ma setaliħ jien bis kelli recordings li setow jinkriminawħ jien bis stajt nfixklu. Eksosna fuq il-pedana ta' xieda l-middleman fl-assassinju ta' dafni Karwana Galizia Melvin Thoma fejn għattini darba din il-ġima esprima il-biza kbira li kellu min negozjant Jorgen Fenek akkużat bil-kompliċita fil-qtil tal-ġurnalista. Dan kollu wara il l-ġimma wara senar komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tal-Ahwa Giorgio u Alfred de Giorgio u Vince Muscate, l-allegati eżekuturi tal-assassinju maqabru Bruta ta' dafni Karwana Galizja illi inqatlet f'karozza bomba f'tit metri l-bot minn dara nar-16 ta' ottubru 2017. Mistoqsim mill-avukat Jason sinat soppardi, bel-vintu li kien jarmi li kellu saħan sitra l il-li kien jtijħ fenek għax kien jibza il-li seta jivvalenaħe. Saħan sitra kien ikkanċella vjaċ lejn Franza wara li nata biljet tal-ajru minn Fenek innifsu biex jitla jarat li laqta z-zwiemel izda' u r-rifjuta li tul li seduta tal ġema spikkaw problemi tekniċi sabiex jinstemaw minn recordings il kellu jinstemaw izdan xena ġuni ma setawx xin fetħu. Bravukat ta' diviza Mark Sant il-li jidirlu illi anke fil kumpilazzjoni kontra Jorgen Fenek kienem xie files il ma bdow xin fetħu. Blispetturi kithar nojajt il-li il-recordings kollha li tawma kien il mal iġor ma l-arresti għaw f-novembru 2017 in li diviza izda jider il-li ta' għatmemx traskrizzjoni fil -magistrat ma il magistrat l-Maġistrat Kler Stafraġ Zammit saħet li f'dan l-istadju ma jistawx jisserilom traskrizzjoni għax mumiex aċċessibbli. Is-seduta n-temmet minajr ma data oħra għal-meta ser ikunem is-seduta li jmiss. Il-prosekuzzjoni f'dan il-kase għet t-tmesċa mis-suprintendent Keith Arnow l-Ispettur Kerzara me mid-deputat avukat ġenerali Filip Galia Farrugia. l akkużati deru l-avukati Mark Sant u William Kuxkiri fil waqt li l-avukati Jason Azzopardi u Theris Komodine Kakija deru parte ċivili għal-familja Karwana Galizja.